stqarrija illi kinta s-sur Jurgen Fenek fil-rigward tal-qtil tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia. Għanet, il-Pulizija on the record dikjaraw li mhux qed jiġi investigat in konnessjoni ma' dan il-każ. Tieni nett, filwaqt li mhux fil-livell tal-mod niddiskuti il-mistoqsijiet li saruli, nista' ngħid li l-mistoqsijiet pratikament kollha kienu fuq stqarrija li diġà kienet in the public domain u t-tweġibiet tiegħi diġà kienu pratikament kollha in the public domain. Jien nibqa' dispost li kwalunkwe każ li jkun hemm nagħti l-informazzjoni kollha lill-Pulizija. Rrid inżid ukoll li nwieġeb il-mistoqsijiet kollha li saru. Il-Pulizija spjegawlek għalfejn l-darba da stqarrija ta' Sur Fenek sar tibda xhur ilu daħlu fil-lum. Iksaqsu għall-Pulizija mhux li jien għamilt il-punt li l-istqarrija qabel ma qalu li saqsewni fuqha huma saqsewni fuqha l-ġurnalisti li kien tagħmlu xogħolkom ma kienet tant il-mezzi tax-xandir qabel ma ġiet ta' konnessjoni tiegħi. What about Teach Gamble? He's recently been linked heavily to passing on messages to Jurgen Fenek while he was under police bail. Do you have any comments for your former chief of staff, your former right-hand man? Istanejt huwa ħallu kif nagħmel il-kors tagħha jista' jitkellem huwa li weġib il-mistoqsijiet kollha, il-Pulizija konfermaw li mhux qed tiġi investigata mill-Kummissjoni għal dan il-każ, tagħtu kjarifikazzjonijiet fuq l-istqarrija li ta' Sur Fenek, is-serja ta' Sur Fenek, is-sustanza tagħha kienet rapportata fit-Times naħseb xi xahrejn ilu, ħadd kien it-tweġiba tiegħi tal-ħażet fuq Facebook fit-Times hija sitwazzjoni. Għadek f'kuntatt ma' Teach Gamble? Jien nkun f'kuntatt ma' kulħadd, ma nkunx kuntatt regolari ma' ħadd. Grazzi. Tista' tgħidilna x'tieħu